kemm jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midne jil-amarniġ jizda joġobni li herġaluna nitri ħażina u jibda Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristo l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Josephine Gawci. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisa. Int li joġbok issir bniedem bħalna biex issalvana, mulej ħniena. Int li rid tmut għalina fuq is-salib, Kristu ħniena. Int li b'demmek ftaħtilna il-bieb tas-sema, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Dawwar qlubna lejk u missier ta' dejjem u għamel li nagħtu ruħna għas-servizz tiegħek billi nfittxu dejjem dak li huwa waħdu meħtieġ u nagħmlu għemejjel ta' imħabba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħadem il-ktib ta' Deuteronomju. Mosè kellem il-poplu u qal: illum il-mulej Alla tiegħek kienet jordnalek li tagħmel dawn il-liġijiet u dawn il-preċetti u kif se tagħmilhom b'qalbek kollha u b'ruħek kollha. Int ġelt il-mulej jgħid li jkun Alla tiegħek u li timxi fit-toroq tiegħu u li tħares il-liġijiet tiegħu u l-kmandamenti u l-preċetti tiegħu u tisma' minn kliemu. U l-mulej ġielek tagħti l-kelma llum li tkun poplu maħtur tiegħu kif kien qallek u li tħares l-ordnijiet kollha tiegħu biex hu jollik fuq il-ġnus kollha li jagħmel fl-isem u fil-ġieħ u tkun ġens ikkonsagrat lill-mulej Alla tiegħek kif kien wedek. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sarm responsorjali ngħidu flimkien ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li triktom blaħtija li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li jħarsu il-preċetti tiegħu u li jfittxuh b'qalbhom kollha flimkien. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Intajt il-preċetti tiegħek biex inħarsuhom bir-reqqa. Ħajżhom sħiħ il-mixi tiegħi fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek flimkien. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Imbagħad infaħrek b'qalb safja meta nitgħallem id-digriti ġusti tiegħek. Irrid inħares il-kmandamenti tiegħek la tħallinix għal kollox flimkien. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Issa u iż-żmien it-tajjeb, issa u jum is-salvazzjoni. Glorja u tifħir. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: smajtu x'intqal, ħobb lil-għajrek u wobgħod lill-għadu tiegħek. Imma jien ngħidilkom,
ħobbu lill-edewa tagħkom u jitolbu għal dawk li jippersegwitawkom biex tkunu woliet missierkom li hu fis-smewwiet, għax hu itella x-xemx tiegħu sew fuq il-ħżiena u sew fuq it-tajbin u jniżżel ix-xita sew fuq min hu tajjeb u sew fuq min mhuwiex. Għax jekk intom tħobbu lil min iħobbkom xi ħlas jistħoqilkom, mhux il-Pubblikani wkoll jagħmluh dan? U jekk issellmu lil ħudkom biss, xi tkunu tagħmlu iżjed? Mhux il-pagani wkoll jagħmluh dan? Kunu mela perfetti, bħalma huwa perfett missierkom li hu fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Fil-bidu jew aħjar l-ewwel talba li aħna għedna dal-għodu lill-Alla l-missier ednilu għenna nażlu dak li hu meħtieġ. Hekk kienet tgħid it-talba tal-bidu tal-Qudiesa. U x'inhu meħtieġ? U t-talba tkompli tgħid nagħmlu emejjel ta' imħabba. Aħna eżies għalhekk maħluqin. Araw iż-żmien tar-Randan kemm hu sabiħ. Ir-Randan dan iż-żmien jurina aħna min aħna, x'inhi l-missjoni tagħna. Tantu hekk li il-kelmiet tas-salm li llum irrepetejna kif qedtilkom matul ir-Randan, is-salmi għandhom importanza kbira għax jiġbru fi ftit kliem il-ħsieb kollu tal-qari tal-ġurnata. Aħna x'irrepetejna wedna? Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Mela fl-ewwel talba aħna tlabnieh il-mulej biex nagħmlu dak li huwa meħtieġ u din it-talba tgħidilna x'inhu meħtieġ? Li nagħmel emejjel ta' imħabba, hekk biss jiena nkun ħieni. Ilena il-paċi vera tiġi minn kemm jien nimxi fuq il-liġi tal-mulej. Għalhekk il-Vanġelu jistedinna biex insiru nixbħu lill-mulej, insiru nixbħu lill-missier. Huwa ċar il-Vanġelu llum ta' San Mattew. Ħobbu l-edewa tagħkom, itolbu għal min jippersegwitawkom biex tkunu bħal muliet missierkom li hu fis-smewwiet. Missierna x'jagħmel li hu fis-smewwiet? Itella x-xemx sew fuq il-ħżiena u sew fuq it-tajbin. Jibgħat ix-xita sew fuq min hu tajjeb u sew fuq min mhuwiex. Għaliex jagħmlu dan? Għax aħna kollha kemm aħna tiegħu. Araw ftit anke fl-esperjenza tagħkom ta' familji. Partikolarment fejn hemm diversi jaħwa, fejn hemm diversi uliet. Kollha għandhom karattru differenti. Imma anke jekk għandhom id-difetti, inta x'int missierhom għax int ommhom il-uliedek tħobbhom, tożżhom u tagħmel minn kollox biex tarahom ħienija. U jekk dan aħna nagħmluh bejnietna, kemm aktar Alla jagħmlu għalina. Ejjew ħut jeżies għalhekk nażlu li nimxu dejjem fuq il-kmandamenti tiegħu mhux għax nibżgħu minn Alla għax ħajjikkastigani, imma nimxi fuq il-kelma tiegħu għax naf li l-kmandamenti tiegħu huma l-pariri ta' imħabba li Alla għandu għalija. Anka din ta' dal-għodu forsi nsibuha jibsa u hekk hu kif nitlob għal min jagħmel lid-deni, dak nitlob fuq xi kastik. Hekk nirraġunaw. Imma l-mulej Alla qed jgħidli jiena lilek irridek tkun ħieni. U inti ssib ilena vera ta' qalbek
meta inti taħfer. U għalhekk qed jgħidilna itolbu għal min jippersegwitawkom. Itolbu għall dewwa tagħkom. Għaliex? Għaliex it-talb jiena qiegħed nitlob l-għajnuna talla li Alla mbagħad iwassalni biex jiena naħfer u hekk ikolli ilena f'qalbi. Ejjew nżommuhom f'moħħna illum dawn il-kelmiet tas-salm ħalli jkunu kelmiet li jfakruna li lena biss insiba meta nimxi fuq il-liġi tal-mulej. Ejjew nitolbu l-Alla l-Missier biex aħna wkoll narfu nibnu ħajjitna fuq il-kelma tiegħu. Nitolbuh u ngħidulu ħeġġeġ fina mulej in-nar ta' imħabtek. Ħeġġeġ fina mulej in-nar ta' imħabtek. Għal-kitikumeni dawk li qegħdin iħejju ruhom biex jirċievu l-magħmudija fil-Għid Qaddis nitolbu. Għal mexxejja ta' pajjiżna u tal-pajjiżi kollha sabiex jaraw li dejjem jiġu mħarsa id-drittijiet umani ta' kull soċjetà dgħajfa fil-fraġilità tagħha. Nitolbu. Għalina l-koll biex jirnexxielna aħna wkoll inħobbu lil min jagħmel nazzjonijiet ħażiena. Nitolbu għal min jippersegwitana. Nitolbu. Bl-interċessjoni ta' Ommok Marija, il-mara li bniet ħajjita fuq il-kelma tiegħek. Għamel li kelmtek tkun pedament għal familji kollha tagħna. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet personali tagħna. Mulej Alla tagħna, inti tridna nkunu perfetti bħalek. Atina l-kuraġġ biex inħarsu l-patt tal-imħabba li inti għamilt magħna. Inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ġeddidna mulej b'dawn il-misteri qaddisa tiegħek biex bil-qawwa tagħhom ikun jisħoqilna l-ġejt li niksbu minnhom bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna il-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax inti ta' kull sena lill-fidili tiegħek joġbok tagħtihom li jitnatfu f'ruħhom u jistennew bil-ferħ il-misteru tal-Għid biex b'ħeġġa akbar jagħtu qima lilek kif huwa dmirhom, jgħixu aħjar is-sagramenti li bihom twildu mill-ġdid u hekk jitwasslu għal milja tal-grazzja ta' wliedek. Għalhekk mal-qaddisejn u l-anġli kollha infaħruk u intennulek.
Għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tijek, Osanna fl-ola tasmewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-oli tasmewiet. Għaddejs tas-sewint mulej intilajn ta' kull qdusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati, ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jxirrit għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej, salvana jent o salvatur tad-dinja. Għalek, aħna namlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għali xoġbok til-qana għawn qudiemek biex naqduk. U mitċo kontanna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqoftana Anton, l-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna namlu li bentalla għas salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikkun it-tritient kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib żdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħariex lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Sajt bil-ġmil u l-majesta, baxxejt rasek b'umilta, min daw stess soffrejt, l-artu tant ħabbejthom. Fuqek stess nubiti rifajt, meta mitu irixuxtajt, jivassaltani, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulħej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok. U għalija mittint waħdek bis, ħajtek tajt biex li bis, leħni nħolli lejk, Ġesu irrit il-qimek. Sajt bil-ġmil u l-majesta, baxxejt rasek b'umilta, min daw stess soffrejt, il-artu tant ħabbejthom. Fuqek stess dubit irfajt, meta bitu irxuxtajt, jivassaltani, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u lej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok. U għalija mittint waħdek bis, ħajtek tajt bis, leħni nħolli lejk, Ġesu irrit Kunu perfetti bħalma hu perfett missierkom li jew fis-smewjiet. Nitolbu. Xerred dejjem fuqna mulej il-grazzja tiegħek u ġeddidna b'dawn il-misteri qaddisa. Int li għallimtna il-preċetti tiegħek, għatina dejjem il-għajnuna u s-salvazzjoni. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Nixtieq infakkarkom li hawnhekk f'dan is-santwarju kull nhar terba fid-9 ta' filgħodu u fis-7 ta' filgħaxija
ikun hawn l-eżerċizzi tar-randan kull nhar terba matul ir-randan kollu. Kif ukoll minn għada nibdew il-Via Crucis li jissir tul il-għolja ta' Ammar u tkun fit-3:30 ta' wara nofsinhar. Il-mulej magħkom. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-maqdes ta' Piru, infirxet id-dija, ditixet imħabtek, Tana Marija.